Mejju tal-2007, dakinhar il-Korporazzjoni Enemalta ħarġet sejħa l-offerti għal dawk il-kumpanniji interessati biex jissupplixxu l-gass għall-estensjoni tal-Power Station. Iżda mbagħad twaqqfet ħesrem. Minn dakinhar il-qudiem l-għażla ta' Power Station mħaddma bil-gass ingħatat il-ġenb biex minflok l-għażla waqgħet fuq il-heavy fuel oil. Hekk spjega d-deputat Laburista Evarist Bartolo waqt konferenza tal-aħbarijiet ftit sigħat biss wara li l-ġurnal Malta Today żvela li membru fuq il-Kumitat tal-Enemalta mwaqqaf mill-Ministru Austin Gatt li kien responsabbli għax-xiri taż-żejt kien jirċievi eluf ta' euro f'commissions mingħand il-kumpanija li kienet tbieħ iż-żejt lill-istess Enemalta. Jeħtieġ li l-Prim Ministru Laurence Gonzi u l-Ministru Austin Gatt jerfgħu ir-responsabilità politika qal Evarist Bartolo. L-istess kellim qal li l-Pulizija għandha tinterroga lill-Ministru Austin Gatt kemm dwar il-mod li bih waqqaf il-Kumitat għax-xiri taż-żejt u anke dwar il-mod li bih tħalla miftuħa l-abbuż. Il-Prim Ministru Laurence Gonzi ġorri responsabilità politika għal dan kollu għaliex meta inti tħalli metodi ivvizzjati ta' kif tixtri żejt qed tistieden l-inkwiet. U dan hu tip ta' inkwiet li aħna ma rridux li nistana jbagħtu għax dawn huma spejjeż li jridu jħallsu il-familji u għalhekk tispjega anke il-kontijiet għolja tad-dawl u l-ilma, ġifieri hemm min ibati, eluf ta' familji jbatu, eluf ta' negozji jbatu u l-ftit igawdu. Evarist Bartolo qal li suppost il-pajjiż għandu istituzzjonijiet serji li jinvestigaw meta jkun hemm xamma ta' korruzzjoni. Irrefera x-xhieda li tal-aġent tal-BWSC f'Malta Joseph Mizzi fil-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi u kif dakinhar l-affarijiet ma sarux b'serjetà. L-istrutturi vvizzjati għal Bartolo jagħtu l-istess riżultati u għalhekk li hemm bżonn bidla sħiħa fl-istrutturi tal-istituzzjonijiet f'pajjiżna. Min-naħa tiegħu l-Avukat Manuel Mallija staqsa għaliex ingħatat din il-commission meta id-dmir ta' min jixtri ż-żejt kellu jkun biss li ż-żejt jinxtara bl-aħjar prezz. Qal li l-investigazzjoni kien messa ilha li bdiet u mhux issa meta l-Prim Ministru Laurence Gonzi talab lill-Kummissarju tal-Pulizija jinvestiga. Meta kien hemm ċertu suspetti u ċertu fatti illi kienu wisq kombinazzjonijiet, il-Kummissarju tal-Pulizija kellu jibda jinvestiga dak il-każ tal-BWSC. Għattek għaliex il-Pulizija għandha ċertu poteri. Il-poter tal-arrest, il-poter ta' tfittxija, il-poter li tiġber dokumenti, computers, li tkun tista' tippreserva u tikkonserva il-provi li jkun hemm. U għandna anka il-poter tal-arrest li wieħed jista' jidditjeni persuna għal 48 siegħa. Saħaq li l-Pulizija għandha tinvestiga l-każ malajr kemm jista' jkun biex wieħed ikun jaf jekk il-commission ingħatax lil bniedem wieħed jew lil kumpanniji oħra.